Fis-sena li għaddiet inxtraw b'madwar 4 biljun euro fi proprjetajiet residenzjali f'pajjiżna. Jirriżulta li din kienet somma rekord kif ix-xiri tal-proprjetà fl-2025 żdied bi kważi 439 miljun euro, jew 12%. Il-valur tal-proprjetajiet li nxtraw is-sena li għaddiet kien saħansitra d-doppju tal-ammont osservat fl-2020 fl-eqel tal-pandemija. Grazzi għal miżuri li introduċa Gvern Laburista, is-suq tal-proprjetà rkupra bil-qawwi minn dik il-kriżi u mill-ġdid sar mutur ekonomiku. Fil-fatt fl-2021 il-beħ tal-proprjetà kien tela għal 3.2 biljun euro, tkabbir fenomenali, speċjalment meta f'pajjiżi madwarna is-suq tal-proprjetà kien ikkollassa. Min statistika uffiċjali jirriżulta li fl-2025 ġew iffirmati kważi 13,400 kuntratt ta' xiri jew medja ta' aktar minn 1,100 kuntratt fix-xahar. Min barra dan il-prospetti ta' beħ issodaw anke brata akbar, kif l-istess sena ġew iffirmati 14,600 konvenju, żieda ta' kważi 1,000 konvenju fuq l-2024. L-aktar lokalità li fih sar xiri ta' proprjetà kien San Pawl il-Baħar, fejn inxtraw aktar minn 1,000 proprjetà residenzjali. F'Għawdex kollu kemmu inxtraw mal-1,700 proprjetà.